tnaqqis rekord ta' persuni li benefikaw mill-benefiċċji soċjali. Għal diversi xhur f'pajjiżna inna blanqas numru li qatt kellna ta' persuni fuq il-benefiċċji soċjali, kif in-numru niżel għall-ewwel darba taħt 8,000. Bejn Diċembru 2012 u Lulju ta' din is-sena, il-persuni fuq il-benefiċċji soċjali niżlu bi 43.1%. Dan ifisser li l-miżuri soċjali li ttieħdu f'dawn il-5 snin u 7 xhur ħallew il-frott. F'Diċembru 2012 kien hemm 13,994 persuna fuq il-benefiċċji soċjali, sabiex f'Lulju ta' din is-sena kien hemm 7,940 persuna. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal dan ir-riżultat rekord u pożittiv. Huwa riżultat ta' suċċess tfisser li għandek iktar nies jaħdmu, għandek iktar nies jikkontribwixxu għall-ekonomija, għandek iktar nies li qegħdin jgħixu livell ta' ħajja aħjar. Il-persuni fuq il-benefiċċji soċjali inkluż ommijiet mhux miż-żewġa minn 9,775 f'Diċembru 2012 niżlu għal 7,142 persuna. Dan ifisser li b'kollox niżlu għal 26.9%. Aktar minn hekk il-persuni fuq l-għajnuna soċjali għax kienu mingħajr impjieg niżlu bi 80.9%. Minn 4,174 persuna f'Diċembru 2012 għal 798 f'Lulju ta' din is-sena. Figuri u iktar mill-figuri n-nisa barra kien ħarsu fuq qatt pereżempju l-ammont ta' persuni bil-qatt neqas b'80%. Fejn tidħlu fuq persuni li qed jiddependu mill-għajnuna soċjali, in-numru jinsab inqas minn 8,000 dan l-ewwel darba fl-istorja tiegħu. Għaldaqstant il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li aktar minn hekk dawn il-persuni jekk ikomplu jaħdmu meta fil-futur jilħqu l-età tal-irtirar ikollhom dritt tal-pensjoni, filwaqt li nnota li dawn huma miżuri li qed inaqsu l-faqar tal-lum u jipprevenu l-faqar fil-futur. Dik hija meta jkollok prosperity with a purpose tajjeb, jiġifieri li inti imbarra l-figuri sbieħ u l-istatistika u l-ratings ukoll li kellna riċenti favorevoli favur pajjiżna. Jagħmilna aktar attrajenti bħala pajjiż anke l-investiment barrani u mbagħad x'inhu l-importanti mhux biss li tikkrea ġdid imma li tqassam dak il-ġid u tilħaq il-faxxi tas-soċjetà. Dik hija prosperity with a purpose mhux biex tiftaħar bin-numri biss.